Il-progress irridu nutilizzawh kif huwa xieraq speċjalment fis-soċjetà moderna li qed ngħixu fiha, soċjetà fejn fuq bażi ta' impjieg irridu nħarsu lejn it-tlet pilastri fl-irwol tagħhom: il-ħaddiem, min iħaddem u l-gvern. Dan kien il-kliem tal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'konferenza ġenerali organizzata mill-Forum Unions Maltin u qal li fis-settur hemm bżonn li naħdmu flimkien u nħarsu lejn kull aspett. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li l-unions għandhom jingħataw aktar leħen u l-Partit Nazzjonalista jemmen dan il-prinċipju. Mod kif jara l-Partit Nazzjonalista hija li l-unions għandhom jingħataw iktar leħen u mhux wieħed ibax li għandu jissikket u għandhom jingħataw opportunità ikbar illi jkunu fuq l-istess mejda waqt li l-gvern qed jippjana il-futur tal-pajjiż. Għax il-unions u l-gvern għandhom bżonn xulxin u l-ħaddiem ħajbenefika. Adrian Delija qal li l-pajjiż illum il-ġurnata qed isarraf minn inizjattivi tal-passat. Il-ħaddiem suppost qed jiggwadanja aktar imqabbel mas-surplus li qed jagħmel pajjiżna u saqsa kif il-ġid komuni mhux qiegħed jitqassam kif huwa xieraq. Kif il-pajjiż qed jirreġistra surplus, il-ħaddiem ukoll id-dar qed jieħu iktar li qed jiġriveraw u din hija preokkupazzjoni illi nixtieq illi tiġi indirizzata hi jekk il-pajjiż qed jagħmel tkabbir ta' 7%. Kif allura dak li qed igawdi minnu l-ħaddiem huwa biss ta' punt 5%? Kif dan il-ġid illi qed jinħoloq maħniex qed jirnexxilna bħala pajjiż inwassluh fuq l-iktar firxa wiesa ta' ħaddiema. Il-kap tal-Oppożizzjoni appella biex insarfu il-punt li ntejbu l-kwalità ta' ħajja lejn il-ħaddiem u li nagħtu il-ħaddiem dak li jutijaw bidritt fuq dak li huwa qiegħed jikseb. Adrian Delija qal li wasal iż-żmien li nifqu nippjanaw għal elezzjoni li jmiss, iżda hemm bżonn li nippjanaw fit-tul għal 20-30 sena oħra. Din hija l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista. Irridu nibdew nħarsu quddiem u naraw x'Malta rridu 20-30 sena oħra. Irridu iva nkunu kapaċi nattiraw l-aqwa nies lejn pajjiżna għax aħna m'għandna ebda riżors li fir-riżors uman. Adrian Delija sostna u għalaq fuq il-fatt li l-politika għandha mhux biss tkun għal għada, iżda l-politika għandha tinvesti fuq liedna u uliedna.